Il-proposti tal-Partit Laburista qed jiġu milquha b'mod pożittiv minn bosta studenti u żgħażagħ. One News kien barra il-Junior College fejn tkellem ma' żgħażagħ dwar il-proposti li qed jipproponi Gvern Laburista ġdid. Waħda mill-miżuri tal-Partit Laburista hija dik li l-ġenituri se jingħataw 1500 euro fi 3 snin għal kull wild li jkompli jistudja wara li jagħlaq is-16-il sena. Din l-għotja tingħata wkoll lil dawk iż-żgħażagħ li jibqgħu jistudjaw u jgħixu għal rashom. Hawnhekk iż-żgħażagħ għalunna kif dawn il-proposti se jgħinhom fl-aspirazzjonijiet tagħhom. Bħala studenta fil-Junior College dakinhar li ħabbara naf nintoġbod ħafna, tkellimna ħafna fuqha u qedna nibbenefikaw ħafna minna. Ħafna minna bdew jgħidu eżempju dixxu l-ewwel karozza biha. Jien bħala proposta naraħħa li hija proposta tajba ħafna, speċjalment għax naf li ġenituri jagħtu dak l-input kollu biex iż-żgħażagħ jibqgħu jistudjaw, jibqgħu jirnexxu. Sa frattant naħseb kull ġenitur jixtieq li t-tfal tiegħu jkunu aħjar minnhom, jiġifieri nassumi li il-gvern jekk ħajati din il-proposta u jagħmilha jwettaqha, ġifieri inti qed tinċentiva iktar ġenituri biex ikomplu jinkoraġġixxu l-istudenti sabiex ikomplu jistudjaw. Jien nara li jkun ħaqhom daqdi l-żieda għaliex jekk ikunu jaħdmu jew hekk u tfal ikun ħaqhom anke l-ġenituri għax dejjem ikollok bżonna dik in-naqa poxxi sek fil-flus u napprezzawha. Jiena nara bħala proposta tajba ħafna għaliex il-ġenituri dejjem ħajkollhom bżonn li jissapportjaw it-tfal tagħhom għal volja kibru. Proposta oħra li ntlaqet tajjeb hija dik ta' 15% żieda fl-istipendji tal-istudenti. Qed tinċentiva wkoll l-istudent. Allura ġifieri narħa li hija xi ħaġa li bħala proposta dal-gvern dejjem minn mindu li nieħu jien li nieħu l-istipendju 3 snin issa. Ġifieri dal-gvern kull sena wara l-oħra żid l-istipendju, żid l-maintenance grant. Ġifieri jiena bħala student ili qed niġi inċentivat biex inkompli nistudja għal kull sena li nieħu l-istipendju u ovvjament jaħan il-qaħa proposta bħalli. Fuq l-istipendju nemmen li se jgħin ħafna studenti biex ikomplu jistudjaw, eżempju jixtru l-affarijiet li għandhom bżonn għall-iskola. U nemmen li il-Partit Laburista vera jemmen fiż-żgħażagħ u li qed jgħinna fl-aspirazzjonijiet tagħna. Personalment jien vera naraħħa ta' gwadan għalix naħdmu nagħmlu hawn min ukoll jaħdem biex jiġi l-iskola u hekk u vera narawha bħala isa reward għalina l-istudenti li nagħmlu dik il-15% extra ta' stipendju. Ifhem żieda fl-istipendju dejjem ħadd tkun tajba għaliex naħseb ħafna minn nies jibqgħuhom 50 żmien ġifieri qasbis jgħaddi x-xahar allura kemm għall-affarijiet tal-iskola kemm biex tgħid toħroġ ftit ukoll dejjem hija essenzjali. Bħala żieda fl-istipendju naraħħa tajba x'hawn min bħala studenti ma jkunux jistgħu ikollhom biżżejjed mill-istipendju anke ħabba forsi xi courses li jkollhom fl-iskola jkunu jridu jixtru l-materjali jew hekk. Imma bħala inizjattiva naraħħa tajba ħafna x'anka fil-passat ma kienx hawn min igawdi bl-istipendju wkoll. Ġifieri għalina l-istudenti hija tajba ħafna li jkollna l-istipendju wkoll.